Giuseppe, Marija u Ġesu kienu bla dar minn ftit qabel sa ftit wara twiled Ġesu. Palma qed isir bħalissa f'pajjiżna fi żmien meta twiled Ġesu, Ċesju Awgustu kien ħarġ digriet li kien jgħid li kull familja kellha tmur fil-belt minn fejn kien ir-raġel tal-familja biex tinkiteb fiċ-ċensiment. Giuseppe għalhekk kellu flimkien mal-familja tiegħu sa dak iż-żmien Marija b'tarbija f'Ġufa immur minn Nażaret għal Betlem. Hemmhekk Marija l-ilha żmien li teħles u kellhom isibu post fejn tilet lil-bina. Imma din l-ommu dak li għad-dinja kien missier it-tarbija ma kienx hemm post diċenti għax kullimkien kien mimli u kulħadd kien aljenat bl-ħsibijiet u bix-xogħol tiegħu. L-unika post li sabu kien ar fejn kienu jitrabbew l-annimali. Dan l-ar huwa l-ekwivalenti ta' dak il-bank jew dik il-kartuna li fuq torqod dik il-persuna bla dar. Li ma nafux għaliex spiċċat hekk nibżgħu nkellmuha, ngħinuha jew nippruvaw nifhmuha. Għax ċirkustanzi għamlulna diffiċli tibqa' tidher waħda minnha u bdiet tidher differenti wisq biex nippruvaw nirrelataw magħha u smajna ħafna affarijiet dwarha. Imma lil Ġesu wkoll, meta ħareġ jgħallem fl-aħħar 3 snin ta' ħajtu, il-missjoni tiegħu fid-dinja ma ħallitux jgħix f'dar u ġabbitu dipendenti fuq il-karità biex ikollu fejn jistrieħ. Hekk kiteb San Luqa dwar dak li qal Ġesu lil wieħed skwiba li xtaq jimxi warajh. Il-volpijiet għandhom l-għerien tagħhom, l-għasafar, tal-ajru, l-bejtiet, iżda il-bniedem m'għandux fejn imidd rasu. Kristu għal żewġ perjodi f'ħajtu kienu wieħed minnhom ukoll, bla dar, jgħix fejn jiddobba għax kien barrani u laqgħuh. U jgħallimna li dak li nagħmlu mal-iżgħar fost ħutu ikunu qed nagħmluh miegħu. Nistgħu ngħidu li Ġesu għalhekk ukoll sar bniedem, kien f'dawn is-sitwazzjonijiet kollha biex jagħmililna iżjed faċli biex verament nemmnu li kull persuna hija ġbija tiegħu, anke dawk li mhumiex perfetti jew li għandhom bżonn l-għajnuna tal-oħrajn, jiġifieri aħna lkoll.